15 ta' Diċembru Santa Paula Maria di Rosa, fundatriċi, għexet bejn l-1813 u l-1855. Kien jisimha Paula Francesca Maria u kienet ġejja minn familja tat-tajjeb minn Brescia. Omma mietet meta hija kellha 11 sena u kienet edukata fl-iskola tas-Sorijiet tal-Viżitazzjoni. Meta ħallit l-iskola ta' 17 sena, ibdiet tieħu ħsieb ix-xogħol ta' missiera u billi kienet inklinata għal ħajja reliġjuża hi rrifjutat il-proposta ta' missiera biex tieħu l-istat taż-żwieġ. Bdiet tiddedika ruħha għal xogħol soċjali u ta' appostolat fost ix-xebbiet li kienu jaħdmu fil-fabbrika tat-tessuti ta' missiera. Kienet taħdem fi sptar fi Brescia iddur bil-vittmi tal-kolera fl-1836. Saret direttriċi ta' dar għal bniet abbandunati is-sena ta' wara. Waqfet dar oħra hi nnifisha għal bniet u anki fetħet skola għal bniet torox u muti. Bdiet tifforma lil dawk li kienu jaħdmu magħha f'komunità reliġjuża biex jieħdu ħsieb il-morda fl-isptarijiet. Fl-1840 ta' 27 sena, id-direttur spiritwali tagħha, Monsignor Faustino Pinzoni, ħatara superjura tal-grupp tan-nisa u ħadet l-isem ta' Marija Kroċefissa. Hekk twaqqfet is-Soċjetà tal-Qaddija tal-Karità ta' Brescia. L-istitut irċieva l-approvazzjoni tal-Isqof ta' Brescia fl-1843 u tul il-gwerer li xxukjaw l-Ewropa fl-1848 kienu jduru bil-feruti fil-battalja fl-Italja ta' fuq u fl-isptarijiet ta' Brescia. Fl-1850 kisbet l-approvazzjoni għal kongregazzjoni tagħha mill-Papa. Wara li ħliet saħħitha dgħajfa fis-servizz tal-proxmu hija mietet fi Brescia fil-15 ta' Diċembru tas-sena 1855 u kellha 42 sena. Kienet iddikjarata qaddisa mill-Papa San Piju XII fl-1954. Il-ħajja ta' Santa Paula Maria di Rosa kienet waħda ta' disponibilità għal kull persuna fil-bżonn. Kienet murtejn lil xi ħadd f'kull siegħa tal-ġurnata. Kemm jekk kienet kura ta' xi ħadd marit jew assistenza ta' xi ħadd qed imut. Kemm biex iġġib il-paċi fid-djar li kien ikollhom kwistjonijiet jew biex tikkonforta lil xi ħadd f'diffikultà kbira. Kienet x'kienet il-ħtieġa hija kienet iġġib l-imħabba u l-fejqan ta' Alla lil kulħadd u kull imkien. Hija ipprattikat b'devozzjoni u paċenza kbira il-virtu tal-karità fix-xogħol tagħha ta' kuljum u l-imħabba tagħha lejn Ġesu Kurċifiss u rita bil-mod kif ħabbet lill-membri tal-ġisem mistiku tiegħu. Kienet qaddisa li tassew għexet l-opri tal-ħniena li kull nisrani u imsejjaħ biex jgħix. Imma liema huma dawn l-opri tal-ħniena? Hemm l-opri tal-ħniena li jmissu l-ġisem, itma lil minu bil-ġuħ, isqi lil minu bil-għaġġ, libbes lil minu għarwien, ilqa lil minu bla dar, frustier, żur lil morda, żur lil ħabsin, itfen lil mejtin. U dawk l-opri tal-ħniena li jmissu lir-ruħ, għati parir tajjeb lil ħosbina, għallem lil min ma jafx, widdeb lil midinbin, farraġ lil imniktin, aħfer il-ħtijiet, ħu sabar b'min idejqek, itlob l-Alla għal ħajjin u għal mejtin. Il-Papa Franġisku qal dan dwar l-opri tal-ħniena fil-5 ta' Ġunju tas-sena 2017 f'Qudiesa fid-Dar Santa Marta. Opri tal-ħniena mhux li tagħmel xi ħaġa biex isserraħ il-kuxjenza,
nagħmel opra tajba u bekk inħossni kalm qisni neħħejt xi piż minn fuq spallejja. Le, l-opra tal-ħniena tfisser li jiena imbagħti t-tbatija ta' ħaddieħor. Il-qsim u l-kompassjoni jmorru flimkien. Il-bniedem ħanin u dak li jaf jaqsam u jitħassar il-problemi tal-ieħor. Minn hawn joħorġu l-mistoqsijiet. Jien naf naqsam, jien ġeneruża. Meta nara lil ħaddieħor qed isofri, jinsab f'diffikultà, insofri jiena wkoll, qed inqiegħed lili nnifsi minflok l-ieħor. Min jagħmel opri tal-ħniena jaf isif min jitħaq bih, ma jimpurtax. L-opra tal-ħniena trid tiskomoda, eżempju, jien għandi ħabiba morda, nixtieq immur narahom, imma m'għandix aptit, nippreferi noqgħod nara t-televiżjoni, nistrieħ noqgħod bi kwieti. L-opra tal-ħniena hi minnha nifisha skomda, iżda l-mulej skomoda ruħu għalina bis-salib, skomoda ruħu biex jagħtina l-ħniena. Min għandu ħila jagħmel opra tal-ħniena jaf li ħaddieħor kien ħanin miegħu qabel. Dan kien il-mulej li wera ħniena magħna. U jekk aħna nagħmlu dawn l-opri nafu li l-mulej għamilhom magħna qabel. Naħsbu ftit fid-dnubietna, fl-iżbalji tagħna u kif il-mulej ħafrinna kollox. Kellu dil-gratt dil-ħniena magħna u aħna għandna nagħmlu l-istess ma' ħutna. L-opri tal-ħniena huma dawk li jneħħu l-egoiżmu minna u jagħmluna xbija ta' Ġesu għax inkunu qed nimitawh aktar mill-qrib. Talba, mulej, isma' t-talb ta' dawk li jfakru l-ħajja devota tal-Verġni Santa Pawla Marija di Rosa. Igwidana tul it-triq u għenna nikbru fl-imħabba u l-qadi lejn ħutna l-bnedmin, hekk li naslu nixbħu lil Ġesu li fil-ħnina tiegħu lejna qal li hu ma ġiex fid-dinja biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu f'fidwa għall-kotra. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.